Ġewwa Għajn Sielem qed titella wirja ta' diorami li huma presepji żgħar li huma magħmulin mill-aqda ħbieb presepju Taljan is-sezzjoni tal-Ponte San Pietru taħt it-tmexxija ta' Claudio Mattei. Din l-esibizzjoni ta' diorami miġjuba minn Bergamo qed issir wara ħbiberija li teżisti bejn l-aqda Taljana u l-aqda ħbieb tal-presepju Għawdex, sezzjoni Għajn Sielem. Fil-wirja hemm 12 id-diorama esebiti fis-stil Bibliku li juru l-ġraja li seħħet 2000 sena ilu. Minn episodji li juru tfittxija li saret minn San Giuseppe u l-Madonna biex ifittxu fejn jgħaddu l-lejl f'Bethlehem sa twelid ta' Ġesu Bambin ġewwa l-ar. Il-ħbiberija bejn iż-żewġ għaqdiet bdiet fis-sena 2016. L-għaqda Awċija stiednet lill-artist Taljan biex jiġi jagħmel kors dwar it-teknika tal-bini tal-presepju li għalih kienu attendew 86 persuna. Il-President tal-għaqda Awċija, l-artist Paul Stellini, spjega li fl-2019 il-Knisja l-qadima ta' Għajn Sielem tellet l-ewwel wirja personali tal-artist Taljan fejn ġew esebiti 15 il-diorama li nħadmu matul il-50 sena tal-ħidma artistika tiegħu. Huwa spjega li issa l-għaqda Awċija hija mistiedda fil-xfilmiliet tas-sena d-dieħla it-tella wirja ta' presepji Maltin ġewwa Bergamo, l-Italja. Fuq stedina ta' l-istess Claudio Mattei aħna s-sena d-dieħla fis-sena 2022 sejrin nitilgħu ġewwa Bergamo fejn se nippreżentaw wirja ta' presepji Maltin fis-sedje tal-istess għaqda ta' Ponte San Pietro ġewwa l-Knisja l-qadima ġewwa Ponte San Pietro. Barra din il-wirja, l-għaqda qed ittella wirja oħra ta' diorami maħduma mill-membri tagħha stess fis-sala ta' taħt il-Knisja Parrokjali ta' Għajn Sielem. Matul il-ġimgħa, il-wirja tkun miftuħa minn 5 ta' nofsinhar sa 8 u nofs ta' filgħaxija. Filwaqt li ħdud u l-festi, il-ħinijiet tal-ftuħ huma bejn l-10 u nofsinhar u l-4 u nofs u d-9 u nofs ta' filgħaxija.